Luis Calleja ta' 42 sena mill-Fgura ċaħat li għeddet jew attakka b'mod indiċenti tifla fil-band li tarħal twelidu. L-imputat ressaq qudiem il-maġistrati lejn Rizzo fejn ġie mixli li korrompa tifla ta' 7 snin żamma kontra l-volontà tagħha u esponja għal atti immodesti. Calleja kien akkużat ukoll li kawża biża' lil persuna vulnerabbli li se tintuża vjolenza fuqha li offenda l-morali pubbliċi fi spazju miftuħ għal pubbliku li kienet iġorr arma tan-nar u sikkina fil-pubbliku bla liċenzja li wettaq reat kontra persuna waqt li kien fil-possess ta' arma li kien riċediv u li kiser ordni ta' probation. Il-prosekuzzjoni spjegat li fit-28 ta' Ottubru mara ta' nazzjonalità Indjana marret lasa traħal ġdid biex tirrapporta li waqt li ulieda kienu fil-bandi tal-Fgura raġel ġibet lil binta fil-ġemp eddida b'sikkina u arma tan-nar qabel ma imbagħad espona lilu nnifsu. Filmati minn kameras tas-sigurtà fiż-żona ikkonfermaw dak li qalet il-mara. Ir-raġel ġie identifikat mill-filmati u kien arrestat f'daru fejn instabu wkoll il-ħwejjeġ li deru fil-filmati tal-bandli. Calleja nata libertà provizorja fit-2 ta' Novembru biex jingħata trattament l-isptar qabel ma reġa' ġie arrestat 4 ijiem wara. Meta mistoqsim il-pulizija, ir-raġel qal li kull ma għamel kien li qafel il-att tat-tifla u kellima. Huwa wieġeb mhux ħati għal akkużi miġuba kontrih u baqa' jinżamm arrestat. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex tinħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u qrabata sakemm jinstema' l-każ. Luke Gallia ta' 19 sena mis-Siġġiewi baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti tal-li allegatament ta' daqqa ta' pon lil iben is-sieħba tiegħu ta' sena u nofs u attakka lila u li żewġ li dal-oħra bniet ta' 6 u 4 snin. Iżda żewġ ġie akkużat li attakka lis sieħba u lil ulieda fit-22 ta' Settembru li għadda qabel ma attakka lil bina l-għada meta allegatament ikkaġunalu ġrieħ ħfief u anki għeddet lil mara. L-imputat li fil-qorti qal li waqaf jaħdem reċentament wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontri. L-Ispettur Audrey Mikallef qalet lil qorti li fl-24 ta' Settembru li għadda il-Pulizija rċivit rapport mill-om li allegat li jumejn qabel kell argument ma' nsieħeb tagħha li mhuwiex missier ulieda. L-argument eskala l punt li l-imputat allegatament attakka lil mara b'wajer ta' charger tal-mobile qabel ma mbagħad sawwata b'umbrella u l-embuba. Il-mara qalet lil pulizija li dakinhar l-imputat attakka anke li tliet ulieda. Il-koppja arranġat wara l-argument u l-mara ħallitu jirritorna f'dara. Iżda l-vjolenza tat ftit wara meta żagħżugħ ta' daqqa ta' pon li t-tifel tal-mara f'wiċċu. L-ispettur spjegat li meta għamlet ir-rapport il-mara kellha ġrieħi viżibbli. Dan il-każ qed jiġi segwit ukoll mid-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal li tkellmu mat-tfal u anke mar-raġel. Il-validità tal-arrest ma ġietx ikkontestata u ma saret l-ebda talba l-ħelsi mill-arrest f'dan l-istadju. Raġel infittex mill-pulizija tal-li kiser il-kondizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest brabta m'akkużi ta' serq instab jaħdem fl-aħħar jiem. Tristan Farrugia Tedesco ta' 27 sena ġie akkużat li kiser il-kondizzjonijiet tal-libertà provizorja li natawlu f'Ġunju f'Novembru tas-sena l-oħra. Huwa ġie akkużat ukoll li rreżista lill-pulizija fl-assa ta' Birkirkara xarilu u ma bdiex l-ordnijiet tagħhom waqt li wettaq qasara volontarja fil-lokab tal-pulizija l-bieraħ fejn kisser lampa. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat ma kienx qed jiffirma fl-assa fl-aħħar ġimgħat kif kien obbligat li jagħmel, tant li nħarġu żewġ mandati tar-arrest fil-konfront tiegħu minħabba l-proċeduri kriminali li għaddejjin kontrih. L-imputat li għandu problema kbira ta' droga qed jiġi investigat għal xi ser ieħor. Mistoqsim il-qorti jekk għandu x'impjieg, ir-raġel qal li dan kienet jaħdem għal xi kuntrattur iżda kien ċempillu qallu biex ma jibqax imur minħabba li kienet jiġi mfittex mill-pulizija. L-imputat wieġeb mhux ħati għal akkużi miġiba kontrih u ma saritx talba l-ħelsin mill-arrest. Matul il-lejl li għadda l-pulizija rċivew informazzjoni dwar koppja li bdew jaġixxu b'mod suspettuż madwar xi vetturi fil-Marsa. Waqt ronda li l-pulizija għamlet fuq il-post qabdu lil mara u lir-raġel jisirqu fil-fatt roti minn fuq vetturi u ma tresqu l-qorti fejn wieġbu mhux ħatja u baqgħu jinżammu taħt arrest.